Ma nax inkjesta kemna di, di kienet jina fejt l-afrejma, jima nitkellimx. Di literalment, ridna nittarget jaw, ridna namlu dan, li ma kienx inkjesta li verament kella tara, di kienet target it on a person. Laqqas tibat għalih, ma tqis il-ċirkostanza tal-affarijiet, li jmejn mandud ma titqisuha, ingwen namlu kapitu fuqha, il-Ministru joħorġ għajjat jiġri importanti, not existing failure, ħalli ma jidirx u ikraħ. U l-Ministru għandu r-riżors u l-mezzi affettat minna, sowa, u dal-miskin nies li s-sadu qatt ma ġi interrogat minn imkien, ġi ġa imsallab mill-kurċifiss. Sowa, tajru fuq platta l-fidda, il-damwa, il-pulizija, qed jgħidhom da morru, għal da morru, għal da morru, għal hawn morru, ta' xi sospiż. Paolo, jiena xtaqt li nintervistak l-ewwel darba meta kont qed ninvestiga l-każ ta' Carmelo Fino. L-istorja kienet illi f'Ġunju li għadda kien hemm dal-anzjan ta' 83 illi ħareġ minn San Vincenz. F'nofs tal-lejl, fit-tlieta ta' filgħodu, ħareġ baqa' għaddej mill-ward, baqa' għaddej mill-gate ta' barra, ħareġ fit-triq u ħadd manduna. Eventwalment sabuh mejjed. Ħareġet inkjesta, saret inkjesta, l-Ministru ġewwet jannabel ordna inkjesta u l-inkjesta saħabet illi kien hemm seba' min-nies. Tlieta nurse, żewġ carers u erba' security li kienu responsabbli li dakinhar m'għamlu xogħolhom tajjeb biżejjed u li minħabba f'hekk jista' jkun illi dal-persuna ħarab u baqa' ma nstabx. Il-problema kienet din. Il-inkjesta sabet illi Carmelo Fino ħareġ minn San Vincenz fit-tlieta ta' filgħodu. U il-ward manduna ħadd. Ġew ix-shift ta' filgħodu. Ta' il-night shift ma tawx handover li xifta fil-ħodu, xifta fil-ħodu ħarsu fil-kamra u ma raħx il-kamra fil-ħodu, għallu da' fejnu. ċemplu tal-ward ta' flasġija, night ta' flasġija, il-xifta ta' flasġija, għallu da' fejnu. Ma nafux, u bdew fiċċuħ. Ners minn night shift, għalli superiori tiegħu isma, jiena da' rajtu l-aħħar fis-sodda fis-sitta nies kwarta fil-ħodu, u kien hemm kierer għal anke tajnieh xi kafea bil-ħalib mingħajr sokkor, għalhekk. Allura, ma tiegħumx tort, San Vincenz, għalu mela la dan rawh fis-sitta nies kwart. Nibdew nfittxu fil-CCTV cameras minn dak il-ħin il-qudiem. Nibdew nfittxu u ma rawhx ħareġ il-barra fis-sitta nies kwart, għalu mela dan ġew, għadu jiġri ġol l-isptar jew ġol l-erja tal-isptar. Qed ngħid l-istorja mhux lilek tagħma biex jifhmu għan nies li ma segwewix. U għamlu nofs ta' nhar ifittxu ġol l-isptar meta dak ilu mit-tlieta ta' filgħodu jidur fit-triq. U ma sabuh ġol l-isptar sakemm. F'xil 11 u nofsinhar għamlu rapport il-pulizija. Allora isma' għandna persuna missing, naħsbu l-qiegħed hawnhekk ma mistgħux insibuh. Wara nofsinhar kien hemm pazjent li kien qed fil-kamra mi qalhom isma' għallhom dak ilu mit-tlieta ta' filgħodu mhux ġost sodda ta' qalhom mit-tlieta ta' filgħodu marru jfittxu fis-CCTV cameras minn 11 ta' bil-lejl u sabu li dak kien ħareġ fit-tlieta ta' filgħodu u bdew ifittxuh 15-il sija, jiġri fit-triq bdew ifittxuh 15-il sija wara li kien ħareġ. U da kollu għaliex kien hemm dal-persuna ners. Illi għallhom da rajtu jien fis-sitta nieqes kwart u allura ħarbtilhom l-investigazzjoni kollha, it-tfittxija kollha. Inti mhux ħaqgħod insemmi n-ners, stajt kont jien għamilt l-iżball, imma l-punt li dan in-ners krea problemi enormi u inti qed taqbeż għalih. Ħriġt kontx direttivi kontra l-Ministeru, kontra San Vincenz de Paul, kważi paralizzajtilhom is-sistema, għax qed tgħidlhom le erġgħu daħluh jaħdem hemm. Imma dejk l-inkjesta bil-Maġistrat, bil-Mħallef, sabet li hemm xi ħaġa ħażina. Kif tibqa' taqbeż għalih? Li maħarix fl-inkjesta, l-ħagġa fl-inkjesta, aħna konnina najdulom, San Vincenz u għatajmu. Ma jistax ikollu, nidem wieħed, ma sabaw tlet irruħ. Terġa di mhux sala bil-bib li s-sakkar, di kurtur. Issa dam ke San Vincenz, il-management stess, hija sistema ta' open world. Di forse nisma jifmuwix. Da mhux ħabs. Open world ġifier l-anzjan jistgħu joħorġu jitlu x'in iridu fejn iridu. Ġifieri, li fatt li fis-sitta ta' filgħodu ma kienx hemm, mhux ħaġa kbira, għax dik l-anzjani minn imur qudies, minn imur il-yard, hi open world. Li ġara, konnina ngħidulhom is-sistema hija perikoluża, is-sistema u suppost ikun hemm ġisnejs, suppost ikun hemm hekk. Le, tindaħlux, intom union dik open world. U nixtieq nirrimarka. Da mhux l-ewwel każ li ħarbinna mill-isparijiet. Imma għamlu sew li għamlu inkjesta, aħna dejjem nikkritikaw il-lejl. L-inkjesta imma l-inkjesta kellha ssir. Biex it-tajjeb l-operat, mhux biex jaħlu n-nies, fatti l-ewwel darba li saret inkjesta del ġeneri u sospendow in-nies. Ġifieri l-inkjesta kellha ssir bl-operat, issa x'ġara, x'għamel? Ma kellha ssir anke biex naraw jekk kienx hemm xi ħadd li kellu rispettu. Le għax inti għaddej inkjesta oħra. Inti di kombatt fejn nuqqasijiet għaddej inkjesta bil-Maġistrat.
So, ma u l-inkjesta li għabbatu ġewwa tiegħek, laqas kellha diċenza tisma' l-verżjoni tan-nies. Pereżempju, ħafna semmilek erba' affarijiet, dak kellu d-demensja. Mhux suppost kellu jkun ftit is-sala, t-tobba għalfej ħallu ftit is-sala, għalfej mhux sospendewx it-tobba. Dak kellu jkun ġo close word ġo San Vincenz, hemm tmien tiswali tad-demensja bil-bibin magħluqin dawk jissakru. Dak kellu jkun hemm. Ma daħax ir-rapport ta' Valenza li ħalliha barra, ra t-tobba ġew. Skolpati totalment. Ma għandek raġun. Ma l-rapport jgħid ukoll, it-tobba qalulu da qatt ma kien hemm problema. X'qatt tant kien magħruf li meta Times għamiltu sew intom intervistajtu tal-familja tiegħu, da qalu kull ma kien jaf jgħid number one. U qalet għandu demensja, jiġifieri da qalu tal-familja barra minn hekk saru rapporti minn naħa tal-istaff biex jitneħħa minn hemm. U ġew injurati. Barra minn hekk il-kunċett open word ġinjurat. Barra minn hekk dan ners li suppost hemmhekk kien hemm ġiex nersis, xorta kellhom sistema topol, ġifri dal fatt li ħareġ fi tlieta l-erba' ħamsa sitta, se taħareġ fid-disa' ta' filgħodu u ġara li ġara miskin. Ma kien jinduna ħadd għax dawn kien open world. Da kellu dritt joħroġ. Tantu hekk wara l-paniku ta' fino, daqa waħda tobba reġgħu daru l-pazjenti li din fl-open words. U għamilna 60 constant watch, ġifiri bħal fino, għar kem kena raġun, konna jidu la tangbom, sata kien fino, sata kien peppu, ġakku mottu, sidar, ma kena sa tiġri. Għamlu 60 constant watch fisse, tafaw 60 kerer ma pazjent, għed bujħed. Ila la, għax da għata nbiden il-konċet, da għata tal-limna, għaw marta taf xieġri. Irti muċċa ħal biex jibbidu l-affarijiet. Ma minut, arrajt, ok, ma kienx hemm fejn imur fit fil-ħodu, ma tgħidx tara ħjar ġudej tagħha biex isejjer u dis. Ħabib, fejn domanda dom le, ma għax inti. U kif ma tgħidx? Tit tara, tit tara sa kif. Ma għandux ftit. Għandek raġun. Obbligu. Ħalli spjegax, inti ma jsemajx ma wiex. Jien naħseb li ma rawx ħireġ. Eh, ma rawx żgur. Ejwa ma naħseb. Ħalli naqsu qed tagħmel tiegħek għax inti għandek responsabilità tagħha. Tieni ħaġa, le, meta jkollok inti dik is-sistema ta' 37 ma' wieħed, għalfejn hemm nursing u staff ratio, għandek raġu. Suppost, emmek, it ikollok wieħed ma' 36 ħajsiru l-iżbalji. Ma' wieħed ma' 37 ħajsiru l-iżbalji, le ma' tindunax. Għax inti mwedi, dak kull ma' jkollok ix pazjenti, dak ikollok l-IVIs, ikollok ix-xogħol ta' nies li huma dependenti fuqek bħala infermier. U tqattal ħin magħhom, saltant inti, l-oħra jitlaqtu. Għalfejn hemm staff to patient ratios. Meta jkollok dak il-staff to ratios u m'għażhomx magħhom, ħajsiru l-iżbalji. Imma mhux jeħlhom in-nies, inti ħallejtu waħdu dak. Terġa' dan nies reliever u tagħmel differenza meta tkun reliever, ġifieri ma tkunx is-sala tiegħek, ma tafhomx il-morda, ma tkunx taf minn għandu demensja, ma tkunx taf minnu ħażin, ma tkunx taf minnu tajjeb. Inti da laqas jaħdem hemm. Ħantilek, it-tlieta ta' filgħodu qiegħed nerż waħdu għax vera jekk kien reliever, okej, ħareġ Karmelu fino waqt li da miskin qed jagħti l-kura li xi ħadd ieħor. M'hemmx tagħmel. Okej, it-tlieta. L-erba, il-ħamsa, il-sitta, u jibqa' ma jindunax. Da, mhux ma' Karmen bil-bibien jissakru. Di, residenza suppost. Mhix ħaġa ħadd inkwetani x ma nsibux hemmhekk. Għax residenza open world. Di sistema, da di mhux illum jien għamlitha ta' di sistema. Dejjem tgħidilhom ukoll li tliet darbiet bil-lejl li jridu jagħmlu ħekka. Dik ta' tliet darbiet bil-lejl. Tgħidhom ħadd ara jkun ħadd jgħidha. Ma sarx. Ġara. Aw qarraq fil-ħamsa ta' filgħodu sew wettajt. L-ewwel ħaġa ħanet minn twet kif nisforzat biex jagħmel rapport. Daħ fil-ħamsa l-ħodu. Imma l-punt. Dek il-punt ta' kien għad. Kif tejn? Biex jieħ, anzi għan jieħor. Jirqot fil-sodda tijaw, u bidlu s-sodot. Daħ sa' t-silma t-inġiġ u San Vincenz. Ġifiri daħ ma jafx minnu fingu. Ma qatt ma ħadem, il-morda ma jafx jisimmu. Kemm hemm numru ta' sodot li ħorġu l-ek jitlu minn ġossala tijak. Inti għatu għatek ma sabaw klet il-ruħ. It's ġaras zbal li si. U bekk imbagħad fajna bid-direttivi, għax dak li ġara lil dan nies. Seta tiġri, kwalimkwa parti ta' San Vincenz, għax San Vincenz kliftaw kiet minn tiswali, sekru kien jaħdem, hekk kien jaħdem. Għalhekk ħadu għabi kbira, issa għandek oħra, mela titfani xo kamra ta' nar, waħdi. Sowa, u mbagħad meta splodiet il-kamra ta' nar, tuħħal fija. U tisiru żbali, għandi forsi inti ma tafx għax ma ġewx ara l-affarijiet fil-ħelt. Għandi ġiex inkjesti oħra tal-maġistrat, għaddej ma terdej fuq nerċis oħra. Li emmewtu ukoll. Dak ma ġewx fuq il-medja. Ferm, ma qatt jagħmel il-Valenzja u ġib il-mħallef, jiġifieri taħsbux li każ iżolat dan, għax ma tkunx taf intom bħala medja, jew għax il-poplu. Iva, għax għadha jinkesam il-maġistrat. Iħallu l-proċess naturali għaddej. Ħaġa tajba il-Ministru jordna nkjesta indipendenti. Ħa ngħidlek, kif jista' jkollok inkjesta? Għaddejja fuq nies.
Minar, ma tibba tal jieħud kelmu. Għandu dritt jagħti l-verżjoni tiegħu dan. Dik għandek raġun. Tiġi toħroġ tajt ħanajdu kollox, mut not a system failure. Ħareġ jgħidha dik ġibtu fuq times erba' darbiet not a system failure. Imbagħad fajna kulhom kien bibienu partitions. Not a system failure daħħalna spiża u ġibtuha fuq times għax daqshekk it-times. Iktar nitalmu minnkom milli da, xi 60 security card nefaq xi 3 miljuni fit-tim 3 xhur. Dawn intom ġibtuhom. Għax jien marf kemm nefaq. Ma xi miljun naħseb. Il-bib issa għal li ma kellix il-bibina f'daqqa waħda minnila mhux bib wieħed, għamilna tliet issa. Mela, ma tiġi tgħidli, it-tort in-nerss, mela jekk it-tort in-nerss għalfej għamil dak. Ngħidlek in-nerss ukoll kellu responsabilità. Is-sistema kollha ma kienx tajba, imma mhux titfaħħa fuq in-nerss, u n-nerss kieku tfajt li ma sabgħu tletin. Ħan iżbalja, ħajsilu dal-iżbalja għandek raġun. Okej, li però. Ejja ngħidu għal m'hemmx taħmel għamel dal-iżbalji u f'ċertu sens miskien għax inċerta uri liver u kollox. Imma mbagħad, meta filgħodu tal-buħ jgħidilhom x'ġara, dan bagħat email li ma kienx fiha l-bidu. Le, ħan nispjegalek x'ġara. Ejwa, le għalhekk kif inhi. Le, le. Għalilhom li raħ fis-sittani eskwart meta mara jwa f'dak il-mument għalbin u jgħid il-verità. Għaw fejn is-sistema nistax. Sitta ta' filgħodu. Għax inti għawek l-żbalja. Żgwidhom blikra. Le, l-email li battet tajt ir-referenzent mingħajr ma kellem ninqas taw ċar. Bagħtha fis-sitta ta' filgħaxija. Ġifiri, dawn kellu, sa' sitta ta' filgħaxija, ġifiri, jekk da' ħara fit-tita ta' filgħodu, undu naw bih fit-tmienja ta' filgħodu, il-email li għallhom rajtu fis-sitta nbatet, fis-sitta ta' filgħaxija, ġifiri, din l-iskuża li rajna l-alloġġ il-ħin, il-kamera żrajnihom mis-sitta law, ukoll ma treġix, għax l-email minn għandu l-email ma tikdibx għax ikollha tim, fis-sitta ta' filgħaxija nbatet, u l-email ma tikdibx. Għax kull email. Għandha ħin. Imma le intu żgħat li dan żvijjana l-email tiegħu fis-sitta ta' filgħaxija. U b'hekk ninkiet jien għax da Valencia ma rahomx. Ara hawnhekk, il-ħelt. Għandik, meta tinqalek issa ta' maġistrat, għax qas forsi tirrealizzaw dawn jinqalgħu spiss ta' u kellna inkjesta mejtin. Il-ħelt jissapporti għan-nerss, mhux tal jagħmilhom inkjesta fuqhom. Ta' fin tfern jagħti l-avukati lin-nerss iżgħu jħallashomhom. Ta' fin tjagħti tistihom bl-avukat tiegħu fern. L-nerzis meten għalaw dal-kazit, tamwiet, mux wieħed kellna. Iġviri fern tajjeb u ġewet jemmux? Fern, jifem, il-situazzjoni ta' system failure. Jassisti l-irtobba u l-nerzis, għax tiġi riġiġ naħat. Dan għadu ġdid, mingħajr esperjenza. Permsek ġdida, jien għalija, meta jkollok ġiex, mingħajr esperjenza, b'avukati ġodda, usplodit. Fern jibiddel u jirranġa. Umma jassisti n-nies, mhux isalbu. X'differenza minn tafino. Paul, inti magħruf li inti salvaġġ fid-direttivi. Pereżempju, direttiva waħda ma jidħlux aktar xjuħ anzjani, ġodda fil-care homes tal-gvern. L-nurses ma jagħmlux aktar headcount. Ma għandhomx jgħidu. In-nurses ma jagħmlux aktar incident reports. Eżatt. Ta' mhux tomat. Le, le, ma laħ nibdew bl-ewwel. In-nurs. Ilha l-għamilja dik it-direttiva. Biex innagħmlu downsizing tal-morda għall-paragun tan-nurses li għandi. U sa tant ħalli ħafna nies jistennew. Għax nurses għażek, għax xejn tqabbad karozza magra żgħira u tqabdilha container, għax ħatajja. Mela jekk għandi nurs. Bil-liġi, bil-liġi, għamata ma minniex liġi, imma hemm standard Ewropej fuq għadik, ma jkunx iktar minn 15, hawnhekk għandna 37. Lif ma jeżistix. Bniet hemm jekk tibqa' tlif, il-ħasru ulu. Xi ftit ta' 12 sija no breaks, no breaks. U mbagħad tiskanta kif fl-aħħar sentejn telq 495 nies mis-servizz pubbliku mal-gvern ta'. Tinduna kemm il-kundizzjoni huma żiena. U jiena hemmhekk il-vuċi tagħhom. Ej, it-tieni waħda x'inhi t-tieni direttiva li semmi? It-tieni direttiva. Tal-headcount. Il-headcount nagħmlu jien meta llum għandek 60 security guard. It-headcount. Il-headcount nagħmlu n-nies meta nfaqt miljun security guards. Iva dix infaqt miljun security guards tal-GS4. U ma tagħmlu n-nies il-headcount. Għandek miljun tagħha xi 60 security guard anke mal-bib tal-kappella kellha security guard. Ara ma tagħmlu n-nies x'inhi t-tieni direttiva li semmejt.
Għax li ta' semmit li? Tal-incident report. Incident report kun incident report. Itta l-għant il-magistrat. Mela li ktep incident report fan-fan. Ekġalu u tiġi ta' jgħanni bieħ. Infatti jgħan t-tbux għabel ma t-kella li naħna riħ l-avokat. Illum ser naħu għal-għurin naħna. Għabel kollu nikbu incident report. Illum incident report xamel ġewet jgħen. Bin incident report ta' dak in-nies. Marru zaħ. Marja jgħad bieħad il-ġurnalist. Ixof jgħal incident report u accountability. Għale, emma l-incident report għadba kien jintużek. L-incident report din jużisti 25 sena. Għat man tuża għant il-magistrati. Mela l-lu għabel ma tibbu. Ej, orjun għant uħ l-avukat tagħna. Eċ l-lu mitzirna b'l-avukati. L-lu mitzirati. Ej, werwrin l-nirsis. Ġifiri, tittifem il-stadu d'anima. Tagħna. Ej, werwrin ġabuna. U bekk jitilqu. Mela tindu mela xaħat jitla minn mal-gvern dak il-numri kbarek, 450 ruħ. Dal-axħal l-Ingilterra faqgħu strike ġenerali li jien bil-salvaġiżmu kollu tiegħi qatt m'għamilta. Strike! Isma, salvaġġ, tajba kelma salvaġġ ma niddejjax jien jien mill-bed. Biex niftit. Ma niddejjax. Salvaġġ. Ġifieri tieħux għalik. No, għax jien mill-bed no għalija. Strike u rajt għamil tajjeb. Kieku Roberta Bella mhux fetaħ li jiġri mandat, dawn għamlu strike. L-emerġenza waqfu dawn. Il-gazzetta Angliża mhux jgħidulhom salvaġġ, jew tgħidlu għad-direttivi kif qed taqsaqsinijiet. M'għadux jgħidu għad-direttivi, qed jgħidu aħna warajkom. Intom kontu għalina fi żmien il-Covid u dejjem għaddhom għandha. Dan għamlu strike. X'tgħidu salvaġġiżmu da? Waffqu l-emerġenza. Laqas in-9 għallu għamma bdew jieħdu calls dawn l-Ingilterra. Mhux ma jagħmlux headcount. Dawn ċoċati għalhom jitqu bina, dak tgħidu l-ekxin madwar fiet tagħmilhom. Strike. Ġol Ewropa. Immara x'joħroġ mill-gazzetti Ingliżi. Jifieri dawn tinduna li bis-salvaġġiżmu tiegħi għax bitni l-kelma, mhux tal-ħadd għalija. Ħadd ieħor uża armi ħafna drattiġi la għamlulu mandati, la għajruhom, la kistruhom, anzi ħarġu l-gazzetti favur tagħhom u ħarġu n-nies favur tagħhom. Malta li kolma. Ħadd ma jtidħol fil-professjoni tagħna, aħna mmexxu sparta. Ta'. Jien dik il-problema. In-nies isir tilqu. U mhux qed isibu pala union, meta mbagħad li jaraw li t-tarka tal-union mhix biżejjed jitilqulek. Xogħlijiet fil-pajjiż sal. Imma meta tara li sħabek ħerġin il barra, tinkwetak. Ikun minn ikun ma xewka miex xewka, il-gvern ebda advers issa ma trattat il-problema u l-problema dejjem tikber. In-nies il-fatt li ġġor il-problemi mhux tal-marit u li tagħti kura lill-marit għax dak x'għolna. Imma ġġor problemi tal-istwar jekk hemm nuqqas ta' sodot. Jekk huma l-affer ta' out of stock, jekk il-porter ma telax, jekk il-toilet paper spiċċa, jekk il-pillu li spiċċaw, jekk il-pazjent irid jitla' l-opra, jekk waqa' minn malar. Iwa dak il-xogħol ħadd ma jtemmu. Taf kif mor id-dar? Eżawrit. Tikkonsidra li toħroġ għall-politika? Lo. Teskludija? Le, ħaġa, jien l-huma politiki, la min ngħidu l-verità. Ija, tista' tkun hemm politika li toħroġ xi darba wkoll, mhux qed ngħidlek illi. Le, ma ħanajtaqsik jekk tikkunsidraħiex. Le. Jiena ħan nitkellem il-verità, is-sistema politika ta' klientelizmu ma toġobniex. Li tħabbad bi bejn in-nies. Inti fil-politika tindirizza ċertu problemi, nifhimha. Imma mbagħad għandek ħaġa li meta tiġi biex tgħin in-nies tittimxi mal-linja tal-partiti. Il-partiti d-dettali. Kien pereżempju jgħidu aħna għandna sistema Angliża. Mhux vera xejn għandna sistema Angliża. Alla ħas tivvota kontra l-partit tiegħek ġodha l-pajjiż. Min ix dik il-ħaġa li dik il-ħaġa obedjenti. Imma kif tkun fil-politika titla u tkun ministru ma tistax tbiddel aktar. Ejwa għandek dak il-poter. Imma il-bot hawnhekk qiegħda biex tkun nurse. Sik timmaġinak taħseb li inti kapaċi tagħmel biċċa xogħol tajba Ministru tas-Saħħa issolvi s-sistema? Biex faċli. Għax jien naf il-constraints li għandek. Għax kif tajt xi ħaġa hawnhekk. Infatti, niskanta kemm ma jagħtux free vote fil-Parlament. Rari tisma' xi partit ta' xi free vote. M'għandek x'toħroġ għall-politika tagħmel. Le, politika. Tagħti kontribut kif qed tajt int, tista' tagħti kontribut u tista' tagħtihek imma fl-aħħar tal-ġurnata. Għandek ħafna xwabel u skikien fuq rasek. U kemm taħseb li ddum President tal-MUMN? Għax ilek ħafna. Dan lili, issa dik jiddeċidu għall-infermieri, jiena issa għandi lezzjoni oħra ġejja. Ma kemm timmaġinak li dum jekk jibqgħu iriduk, kemm tibqa'? Jekk kemm inti nisaħħa l-bambi, ma tinsaqsu l-bambi.
kien hemm xi sezzjoni tal-medja naħseb Manuel Kuxkin. Li għalli għandek paga ta' 80,000, taqba 80,000 jew gross 80,000 fis-sena. Meta kont ta' konsulent ma kellix daqshekk, kont part-time biex jinpaga ta' infermier dejjem ħadta. U kelli kontratt mal-gvern u ħaġa li dak iż-żmien kif spiċċajt minn President kienet li kien hemm Konrad Mizzi u Chris Fern u ħdimna biex ġibna università oħra tan-nies. Li kekkaw l-Università tan-Northumbria u kontribujt għalhekk. Allura dak iż-żmien kellek. Kelli bil-kontratt, anzi, kontratt għaw. Le, lum paga ta' nies. Taħseb li għamlu konsulent biex jħelsu minnek miljonin għax kont xewka fil-patata? Jiena ma niskludi xej fil-ħajja, fil-ħajja xinkula dejmu wara darek. Jista' jkun kollox kikajku. Jista' jkun ukoll. Forsi, ma nkun kuxkirja fiktar minni fuq. Ma niskludi xej, ma kelli 80,000 bil-paga u bil-affarijiet li kelli. Nixet noqot niprofa. Meta kellek il-konsulenza? Umba, meta kien ġiet waslet l-elezzjoni, tal-lem ju emmen, mort informa l-fen, kien ġeddid l-kontrat, najt il-verita, għax għaw t-elezzjoni kull 4 snin, u kelli kontrat ta' 3 snin, u ġeddidu li, għatlu, ħaniqaf, għamur l-ura, għanni kontesta l-elezzjoni tal-lem ju emmen. Paolo Paċ, nirringrazzjak. Thank you, Inti. Auguri għas-sena ġdida.